Ser nirrakkuntalkom ġrajjieti, stejjer u leġġendi. Ukoll dawk li lanqas biss tobsru. Se nlaqgħakom ma' nies prominenti, mexxejja u militari. Ma dik il-merba din il-kamra tal-Parlament. Nurikom opri tal-arti mill-isbaħ u ntarfilkom ġrajjiet l-istorja li għexet din l-art. Jien il-palazz tal-Belt. Ftit tal-ġimgħat ilu rrakkuntajtilkom l-istorja tar-Racket Court u d-daħla l-ġdida tal-Armerija u kif din spiċċat tissemma għall-Prinċep Alfred it-tieni wild tar-Reġina Vittorja. U dakinhar rajtilkom moħħkom il-bitħa l-oħra. Inti mhux żewġ tibtieħi għandek. Possibbli ma semmewix għal xi ħadd fi żmien l-Ingliżi? U intom taħsbu li l-Ingliżi se jħallu bitħa bħal din hekk u ma jsemmuha għal ħadd aktar? Kellhom minn fejn jagħżlu. U l-għażla waqgħet fuq dan. Albert Edward, il-Prinċep ta' Wales, it-tifel il-kbir tar-Reġina Vittorja tal-Gran Brittanja. Wasal fuq din l-art fl-1862. Żagħżugħ ta' 21 sena. Sena wara il-mewt ta' missieru u sena qabel ma żewweġ lil din. Stenna ftit ħalli ngħidilkom eżatt x'kien jisimha. Il-Prinċipessa Alexandra Carolina Marie Charlotte Louise Julie, it-tifla l-kbira tar-re tad-Danimarka Christian id-disa. Wasal fuq din l-art fuq il-jott Rjali HMY Osborne, hekk kif kien fuq żjara fil-Vant Nofsani, għalkemm żar ukoll Venezia, il-Belt ta' Trieste u baqgħet ilha sa Vienna. Hawn jidher dieħel fil-port il-kbir, akkumpanjat mill-bastimenti tal-flotta navali tal-Gran Brittanja. U kif niżel l-art, baqa ġej dritt hawnhekk. Għaddaq tal-banet militari u ċ-ċabċib tal-folol li ħarġu jistennewh u jselmulu tul it-triq. Ħadu ħsieb ukoll biex titwaħħal lapida tal-irħam li tajt ċarutont li l-bitħa imsemmija għalih fl-okkażjoni taż-żjara tiegħu nhar il-5 ta' Ġunju 1862. U fuq il-lapida wkoll daħal isem il-gvernatur li fi żminu wassal lill-Prinċep Dwardu, il-gvernatur Gaspar l-Marchand. Dakinhar ma tantx dam fuq din l-art jumej biss. Iżda dan jidher li oġbitu l-biċċa għaliex ma tantx dam ma reġgħet faċċa f'Ottubru ta' dik is-sena stess. Din id-darba ma' oħtu u żewġa, il-Prinċipessa Victoria u żewġa, il-Prinċep Frederick William tal-Prussja, li kien ilhom biss 4 snin miż-żewġin. U f'din l-okkażjoni ħadu ħsieb ukoll biex titwaħħal lapida tal-irħam li tfakkar iż-żjara tagħhom. Ġi drabi oħra wkoll. Sakemm fl-aħħar wara l-mewt ta' ommu ir-Reġina Vittorja jiġi nkurunat re, ir-re Dwardu VII. Festi kbar, ċelebrazzjonijiet mill-aqwa. Issa l-Prinċep kien ħa f'idejh ix-xetru ta' imperu li għadhom jiddeskru fuq bħala dak li fuqu ix-xemx qatt ma tinżel. Għaliex f'xi ħin jew ieħor, tul l-24 siegħa tal-ġurnata, ix-xemx tkun qiegħda tiddi fuq parti jew oħra tat-territorju vast li kien l-Imperu Ingliż. Iżda dan ma nesiex din l-art, għaliex reġa' tfaċċa. L-ewwel sena wara li ġie nkurunat re, f'April tal-1903, u 4 snin wara fl-1907. Flimkien ma' martu ir-Reġina Alexandra. Iżda din id-darba ħasbuha għaliex stennew ftit u flok waħlu lapida kommemorattiva fl-irħam għal kull żjara ġabruhom it-tnejn flimkien fuq lapida waħda. Ħadd ma jneħħieli minn rasi, donnhom kienu jafu x'ser jiġri.